Fil-ġimgħat li għaddew il-ġurnali Ewropej rrappurtaw fuq ftehim li sar wara bibien magħluqa fi Brussell biex nies minn ċerti partiti politiċi fil-Parlament Ewropew jingħataw pożizzjonijiet għoljin pagi tajbin ħafna f'Direttorat Ġenerali li allegatament inħoloq apposta sabiex dawk il-gruppi politiċi imbagħad jappoġġjaw għal kariga ta' Segretarju Ġenerali l-Italjan Alessandro Chiocchetti. Chiocchetti huwa iċ-Chief of Staff tal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Il-ġurnal influenti Politico rapporta li b'kollox hemm 5 kandidati li applikaw, minnhom 3 huma interni mill-Parlament Ewropew stess: Lena Linus, Gaume Duk, Agnieszka Walter Drop applikaw kol xi ħadd minn barra il-Parlament u kif kien mistenni iċ-Chief of Staff tal-President tal-Parlament Ewropew. Il-Politico irrimarka li l-fatt li 3 kandidati interni minn barra Chiocchetti bħalissa huma d-Diretturi Ġenerali fil-Parlament Ewropew stess li jfisser li għandhom esperjenza maniġerjali ta' tmexxija ta' eluf ta' impjegati se jagħmilha diffiċli għall-Buro tal-Parlament biex iwarbuhom qisu xejn mhu xejn. Il-Politico janalizza x'seta' wassal biex Alessandro Chiocchetti li s'issa kien meqjus bħala il-midluk biex jilħaq Segretarju Ġenerali bħala parti minn ftehim wara dar kulħadd issa jsib ruħu f'din il-kompetizzjoni. Il-ġurnal isib spjegazzjoni potenzjali fis-sitwazzjoni politika ta' bħalissa fl-Italja fejn l-alleati politiċi ta' Chiocchetti, Antonio Tajani u Silvio Berlusconi tal-Forza Italja qed iħejju biex jingħaqdu fi gvern ta' koalizzjoni li x'aktarx ikun immexxi minn Giorgia Meloni tal-Partit Neofaxxista Fratelli d'Italja. Mhux hekk biss, minn din l-alleanza jagħmel parti wkoll Matteo Salvini li esprima l-ammirazzjoni tiegħu għall-President Russu Vladimir Putin u f'Mejju li għadda kellu jħassar pjan għal żjara ir-Russja iffinanzjata minn Mosca. L-analisti tal-Politico jirrimarkaw li huwa żgur li wara l-elezzjoni se ssir fi 25 ta' Settembru li ġej fl-Italja din l-alleanza li mistennija tifforma il-Gvern ġdid Taljan se toħloq tensjonijiet ġodda fil-livell tal-Unjoni Ewropea. Kritiċi qed jgħidu li dawn l-aħħar żviluppi politiċi fl-Italja issa jistgħu jiżvijaw il-pjan li nħema minn taħt biex Chiocchetti jingħata it-tmum tal-Parlament Ewropew fideh. B'referenza ċara għal President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, il-ġurnal Politico jistaqsi jekk hux il-każ li din kienet ir-raġuni għaliex it-tmexxija tal-Parlament għaġlet il-proċess tal-ħatra tas-Segretarju Ġenerali l-ġdid billi iffissat l-ewwel ta' Awwissu bħala id-data fil-qrib ħafna sa meta setgħu jintlaqgħu l-applikazzjonijiet.